L-istudenti tal-Università qed ikomplu jiċċelebraw il-gradwazzjoni tagħhom. Dan hekk kif il-ħamis kien imiss l-istudenti tal-Kriminoloġija li jiċċelebraw is-suċċess akkademiku tagħhom. Dawn iż-żgħażagħ żaru d-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fejn intlaqgħu mis-Segretarju Ġenerali Charles Bonello. Din is-sena qed jiggradwaw b'kollox 1718 student mill-Università ta' Malta, numru li fi kliem l-Università stess qed ikompli jikkonferma x-xogħol kbir li jsir minn din l istituzzjoni edukattiva f'pajjiżna. B'kollox kienu 657 l-irġiel li gradwaw fil-waqt li kien hemm 1057 mara. 257 minn dawn l-istudenti gradwaw mill-Fakultà tal-Ekonomija u l-Accounts, 193 mill-Fakultà tal-Arti, 186 fix-Xjenza u 169 mill-kors tal-Liġi. Dan fil-waqt li għexieren ta' studenti oħra gradwaw mill-korsijiet l-oħrajn li toffri l-Università.